Fl-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista ma naqas milli jieħu pożizzjoni ċara favur ir-rispett lejn l-uniformi tal-korpi dixxiplinati f'pajjiżna, b'rispett lejn ir-rwol tagħhom ta' nfurzar kif ukoll lejn is-sagrifiċċji fis-servizz li għatu. Dan saħħu x-Shadow Minister Darin Karabot li spjega li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jagħmel dan anke fil-prattika billi ressa emendi li se jwasslu għal żieda fil-pieni u l-multi għal min iwettaq rejati vjolenti fuq uffiċjal pubbliku. F'dawn l-emendi li se jkun irressa quddiem il-Kumitat tal-Abbozzi, il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li kull persuna li tinstab ħatja ta' reati ta' vjolenza fuq uffiċjal pubbliku ma tkunx tista' titlob li tisneħħa s-sentenza tal-qorti online għal perjodu ta' 10 snin minn meta tinstab il-ħtiem. Emenda oħra hi li l-qorti tkun tista' toħroġ ordni ta' servizz lil komunità bla ħlas flimkien u bżieda mal-pjena li tingħata li ma' servizz lil komunità jkun jista' jinkludi li l-persuna tiġi assenjata mal-entità ta' servizz pubbliku li l-vittma kien inkarigat magħha. U qed issir ukoll talba li fl-uniku każ li tingħata l-probation din tibda tiġi tidher fuq iċ-ċertifikat tal-kondotta. Dawn il-miżuri li qed iressa quddiem il-Parlament il-Partit Nazzjonalista jikkonfermaw il-bżonn ta' aktar miżuri riformatorji fil-liġi tagħna. Fil-waqt li diġà ddikjara fil-Parlament li hu favur żieda fil-pieni u l-multi għal min iwettaq rejat vjolenti fuq uffiċjal pubbliku. Il-Partit Nazzjonalista ifakkar ukoll li dawn il-proposti huma konsistenti ma' dawk li diġà ressaq quddiem il-Parlament fil-passat. Il-Partit Laburista madankollu aċċetta biss li jsegwi dan il-ħsieb snin twal wara li nqalgħu inċidenti li jġibdu l-attenzjoni tal-pajjiż kollu.